Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex itejjeb il-ħajja tan-nies fejn il-politika tiegħu ta' paġna ġdida għal pajjiżna se twassalna biex inkunu oppożizzjoni b'saħħitha u gvern alternattiv. Jiena determinat u se nkun determinat li anke nieħu dawk id-deċiżjonijiet meħtieġa biex inkompli l-ewwel ħaġa insaħħaħ lill-Partit Nazzjonalista biex il-kol flimkien ħidma waħda, vuċi waħda, nibqgħu nkunu il-partit vuċi għal kulħadd. Biex flimkien nibnu paġna ġdida għal partit, paġna ġdida għalik, paġna ġdida għal pajjiżna. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta lħadd filgħodu kien qed indirizza attività politika fil-Belt Valletta bit-tema paġna ġdida għal pajjiżna. Bernard Grech qal li din kienet ġimgħa tal-konfużjoni, tal-inkompetenza tal-Gvern Laburista, fejn għal darb'oħra irġajna smajna is-solitu narrattiva ta' Robert Abela li se jitlaq jiġri u li ttikkja il-kaxxi kollha tal-Manival. Iżda mbagħad ħareġ rapport li reġa' tefadel ikraħ fuq pajjiżna. Poġġi lil Malta f'żewġ postijiet aktar l-isfel fl-iktar post baxx u l-isfel li qatt kien fejn tidħol it-trasparenza f'dan il-pajjiż. L-inkompetenza tal-gvern waslet għal konferma oħra li dan il-gvern tilef ir-ruħ soċjali tiegħu. Bernard Grech qal li l-gvern għandu obbligu li mingħajr ma jmiss id-drittijiet tas-sidien għandu jassigura sistemi ta' akkomodazzjoni soċjali għal dawk il-persuni li se jispiċċaw bla saqa fuq rashom għaliex din hija bomba soċjali tal-ħin. Il-gvern għandu l-obbligu li jiftakar u jaħseb fik. U int li llum tinsab beżan li tista' tispiċċa barra fit-triq, il-gvern għandu obbligu, speċjalment jekk int anzjan, li jara li inti ma tispiċċax barra fit-triq. Dan kollu juri li għandna gvern li ejja u għalhekk dan il-pajjiż għandu bżonn paġna ġdida li qed joffri il-Partit Nazzjonalista. Dan il-pajjiż illum għandu bżonn lil Partit Nazzjonalista u f'dal ġranet se nkunu qegħdin nuru illi aħna iva għandna u nistgħu tassew nkunu il-partit tal-preżent u tal-futur. Dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19, Bernard Grech qal fuq naħa hemm Robert Abela li qed jibqa' jitkellem fuq normalità u li jrid business as usual waqt li l-frontliners jinsabu f'sitwazzjoni kritika ferm. U fuq naħa l-oħra hemm il-Partit Nazzjonalista li qed jippreżenta numru ta' proposti. Aħna għandna is-soluzzjonijiet. U allura nibqa' nappella lill-Gvern tkunx imkabbar, ħares madwarek u fejn inti ċar li qed titlef u m'għandekx l-idejat, ħares lejna u aħna nistgħu qegħdin nofrulek l-idejat. Huwa tenna l-appell tiegħu dwar il-bżonn il-vaċċin jingħata lill-pubbliku iktar malajr, fosthom li dan jibda jitqassam fi spiżeriji u jingħata minn tobba li jaħdmu fi kliniċi privati. Bernard Grech saħaq li jinsab determinat li se jibqa' jieħu l-aħjar deċiżjonijiet sabiex itejjeb il-ħajja tal-poplu Malti u għawċi kollu u hekk ikollna paġna ġdida għal pajjiżna.